Il-kelma tiegħi hija r-rabta tiegħi, iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fl-aħħar dibattitu ta' qabel l-elezzjoni ġenerali ma' Joseph Muscat. Jiena m'għandi xejn jekk mhux il-kelma tiegħi. F'kull ħaġa illi jiena għamilt kemm ili fil-politika dejjem fittixt illi nżomm kelmti. Il-kelma tiegħi hija r-rabta tiegħi. Għad-dibattitu organizzat mill-awtorità tax-Xandir, Simon Busuttil ħamijaw il-provi tal-korruzzjoni saħansitra 4 rapporti tal-FIAU. Il-Prim Ministru darba qal min ma jġilx il-korruzzjoni huwa korrott. 1, 2, 3, 4. 4 darbiet Prim Ministru inti ma ġġilitx il-korruzzjoni. Saħansitra mhux biss investigazzjoni kriminali fuq Keith Schembri imma anke fuq il-Prim Ministru. Minħabba Grant li Muscat saħansitra qal illi vvintaw għar-Russi. Jiena m'għandix dubju li bħalma qegħdin hemm is-suspetti anke meta tqis illi hemm xut illi rat bajnejha illi wkoll rridu jkissruha. Allura l-Maġistrat ser isib ukoll fil-konfront tal-Prim Ministru mhux billi jgħidu illi mhux ser jinstab xejn dwaru, ser jinsib ukoll illi l-Prim Ministru għandhom jittieħdu passi kontrih. Simon Busuttil jgħid li quddiem dan kollu Muscat baqa' bajnejh magħluqin. Iddeċiedu waħedkom fil-ġudizzju tagħkom min għamel il-ħsara, min iġġielet u kixef il-korruzzjoni jew min għamilha u għalaq għajnejh għaliha. U jekk twieġbu dik il-mistoqsija, u mbagħad għandkom twieġbu l-mistoqsija l-oħra, min jista' jnaddaf isem pajjiżna? Min ħamġu isem pajjiżna jew nkella jiena illi qed niġġieled kontra il-korruzzjoni għaliex ma niflaħx aktar illi isem pajjiżna jitħammeġ b'dan il-mod. Imma fuq kollox din hija elezzjoni fejn l-għażla hija ċara bejn il-passat tal-korruzzjoni u l-futur tal-onestà. Il-Prim Ministru 4 snin ilu ġie hawnhekk u kien il-futur. Illum Joseph Muscat huwa il-passat. Passat ta' 4 snin illi kienu jikkonsistu fi skandlu wieħed wara l-ieħor. Ma nifilħux hekk, għax aħna bħala pajjiż ma nistgħux u ma jxirqilniex ngħixu f'din is-sitwazzjoni. Għalhekk jiena qiegħed inwiegħed politika onesta bħala pedament ta' gvern immexxi minni. Waqt id-dibattitu Joseph Muscat irrepeta għal darba 2 li l-korruzzjoni ta' dan il-gvern kienu sempliċement żbalji. Ma nippritkax il-perfezzjoni. Żbalji għamilt, mhux qed ngħid li għandna gvern perfett. Għamilna l-iżbalji. Hemm differenza bejn li ma tkunx perfett u li tagħmel l-iżbalji u li tagħmel l-affarijiet bi pjan, b'ħadma, il-ħsieb. Kien hemm minn qabel l-elezzjoni. Dan żball? Le, dan pjan mhux żball. Fuq kollox spikka l-messaġġ ta' tama minn Simon Busuttil biex pajjiżna jikteb paġna ġdida fl-istorja tiegħu. Wasal iż-żmien allura illi ndawru l-folja u li flimkien ikollna l-kuraġġ u d-determinazzjoni illi nikdbu paġna ġdida fl-istorja ta' pajjiżna. Paġna illi fiha indawru dan il-kapitlu illi ħadd ma kien jistenna lanqas jien illi ser jiġri. Imma hawn qegħdin u jeħtieġ li nhar is-Sibt flimkien nagħmlu dan il-pass flimkien. Jien qiegħed nofri tama, paġna ġdida. Ejja nikdbu paġna ġdida f'pajjiżna biex nuru illi bħala poplu rajna x'ġara, fimna x'ġara u kapaċi niġġudikaw ukoll x'ġara. Mario Frendo għal Net News.